Meta faqqa l-iskandlu ta' Għawdex kienu diversi sejħiet biex Giovanna De Bono tirreżenja mill-Parlament. Iżda sallum il-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista jemmen li Giovanna De Bono għandha semma liħinha fil-Kamra tad-Deputati. Dan minkejja li żewġet ikun akkużat il-qorti brabta ma' skema fejn hu allegat li sar xogħol fil-privat minn fondi pubbliċi lil dawk li kienu votanti potenzjali tal-eks Ministru ta' Għawdex. Staqsejna dwar il-fatt li l-oppożizzjoni tat mill-ħin tagħha lil Giovanna De Bono l-għada li tkellmet fil-Parlament. Giovanna De Bono fejn qiegħda mal-Gvern jew mal-Oppożizzjoni? Qiegħda mal-Gvern kieku kienet tieħu l-ħin tal-Gvern. Qiegħda mal-Oppożizzjoni għax qiegħda fil-bankijiet tal-Oppożizzjoni, mela l-ħin tagħha irid jittieħed mill-Oppożizzjoni. U allura għandha kull dritt bħal m'għandu kull deputat ieħor li jieħu l-ħin min-naħa tal-Oppożizzjoni. Ovvjament min-naħa tagħna m'għandna l-ebda diffikultà. Mistoqsi dwar l-istess suġġett, id-deputat Awċi Chris Said prova jitfaħħa fuq l-Speaker. Mela, l-ewwel ħaġa fuq l-ewwel parti tal-mistoqsija, il-Giovanna De Bono bħala deputat indipendenti għandha dritt titkellem. Talbet il-ħin u l-Speaker jew il-President tal-Kamra huwa fl-obbligu li jiggarantila il-ħin biex titkellem. Intant fi stqarrija l-Partit Laburista qal li l-ħin l-Oppożizzjoni tat lil Giovanna De Bono fil-Parlament isegwi l-mod kif Simon Busuttil mhux tal-qatt ma kkundanna l-iskandlu li seħħ f'Għawdex fil-leġislatura li għaddiet tal-qal li jiddispjaċih għal Giovanna De Bono. Il-Partit Laburista qal li dak li ġara fil-Parlament jindika li r-riżenja ta' Giovanna De Bono kienet waħda artifiċjali u fil-verità Giovanna De Bono għadha parti integrali mill-Partit Nazzjonalista. Intant dan l-iskandlu jidher li ftit li xejn qed iħasseb lid-deputat Fredrika Zoppardi li ddikjara hekk. Għandna l-passat, speċjalment fuq Għawdex mhux ħamlilna buċċa.